Id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili għandu 3 vetturi ta' attività nar ġodda u fit-tnedija tagħhom inħattru wkoll numru ta' uffiċjali bil-għan li jkomplu jsaħħu riżorsi ta' dan id-dipartiment. Dipartiment kruċjali biex titħares il-ħajja tal-bniedem f'ħinijiet determinanti. Il-Kap tal-Protezzjoni Ċivili John Rizzo sostna li dawn it-3 vetturi ġodda nġibu Malta wara investiment ta' 360,000 euro ta' fondi lokali. Dawn il-vetturi qed joffru l-benefiċċju li jistgħu jidħlu f'toroq rurali tal-kampanja u jistgħu jinstaqgħu fuq kull tip ta' art. Din hija parti minn riforma totali fejn fuq pjanta madwar 6 snin u b'investiment ta' aktar minn 8 miljun euro minn fondi lokali ser ikun hemm bdil tal-flotta sħiħa. Viżjoni tagħna hija li nkomplu nbidlu l-vetturi minn dawk qodma għal oħrajn ġodda kif qed nagħmlu llum bil-inaugurazzjoni ta' 3 oħra minn fondi lokali. Barra minn hekk se nkomplu nsaħħu r-riżorsi umani kif għamilna fix-xogħol li għaddew se nkomplu nagħmlu fi żmien li ġej biex ikollna dipartiment li ħejji bil-riżorsi umani anki t-taħriġ ta' riżorsi umani stess. Biex id-dipartiment ikun jista' jlaħħaq b'mod aħjar mad-domandi u siħiet tal-poplu qed jirrekluta numru ta' uffiċjali. Matul il-jum tal-ħamis ġew maħtura 2 deputati diretturi, 8 station officers u 7 leading and assistance officers. Dan ir-ristrutturar fit-top management huwa vitali għall-ippjanar aħjar. Apparti minn hekk id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili se jkollu numru ta' responsabiltajiet ġodda. Fil-fatt se jibda x-xogħol fuq il-qafas legali biex id-Dipartiment jkollu 2 sezzjonijiet oħra flimkien ma' dik ta' emerġenza u salvataġġ. Bħalissa bdejna diskussjoni interni biex naraw x'inhu meħtieġ fil-liġi stess kif ukoll fejn jidħlu riżorsi umani u allura t-tibdil se jkun jikkonċerna li l-fire safety jgħaddi fidejn il-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u anki responsabilità fejn jidħol is-saħħa u s-sigurtà tal-pubbliku fejn għandu x'jaqsam l-attivitajiet tal-massa. Bekk il-poplu jħossu aktar b'moħħu mistrieħ b'dipartiment li jħossib l-aspetti kollha mas-sigurtà tiegħu.